Operaturi fis-settur tat-turiżmu esprimew il-qbil tagħhom mal-fatt li l-Malta għażlet li tiffranka 4 miljun euro fis-sena bid-deċiżjoni li tibda toffri ikel differenti fuq l-ajruplan. Fost dawn kien hemm il-lukandir Michael Zammitta Bona li meta kien qed jieħu sehem fil-programm Reporter kellu dan xi jgħid dwar din id-deċiżjoni. U li jagħmlu fuq l-ikel dal-aħħar kien a feather in the chairman's cap, in Maria's cap, li kella għazzu l-kuraċ li tibda ċaqlaqxa u tijak u koll li tibda ċaqlaqxa ħaġa. Tkellem dwar is-suġġett ukoll il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għat-Turizmu Robert Arrigo. Iffaċċjat b'dawn id-dikjarazzjonijiet tal-lukandira, Arrigo uża ton differenti minn dak li użat il-medja tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem. Kieku anke taħat l-ikel di ta' l-ikel, ma nafx jekk saru xi huma saru diskussjonijiet ma' ħaddiema, unions u etc. Imma jiena kieku di ta' l-ikel mhix li jiena nagħtik il-bezzun u l-ilma. Jiena kieku inħalliha la in-nies hekk iridu jmorru from A to B at the cheapest rate. U bad tibgħu. U jaqalgħu. U jaqalgħu. Il-Ministru għat-Turizmu Edward Zammitt Lewis fakkar li d-deċiżjoni meħuda mill-Air Malta hija parti mill-pjan ta' ristrutturar maqbul mal-Kummissjoni Ewropea. Deċiżjoni li llum kien hemm il-kuraġġ li tittieħed. L-airline sailing li jikkommerċjalizzaw l-attivitajiet tagħhom fuq l-airline, però bir-rispett kollu Robert, jiena rajt il-mument ta' nhar il-ħadd l-għadda u qed jakkużana illi għax imxejna ma' proċess ta' ristrutturar. Illi f'sentej u tliet xhur se jfisser 9 miljuni which is good. Cost cutting exercise. Ġifieri ħażhom 9 miljuni fil-bok l-Malta b'da l-proċess biss li għamilna fuq tal-ikel. Li huwa parti mill-proċess ta' ristrutturar. Intant fi stqarrija l-Assoċjazzjoni għall-Lukandira u r-Ristoranti saħqet li mingħajr il-bidla meħtieġa il-linja tal-ajru ma tistax tqum fuq saqajja. Dan b'konsegwenzi negattivi fuq l-ekonomija Maltija. L-MHRA saħqet ukoll ma tistax tifhem anqas għaliex qed ikun hemm resistenza dwar ċerti bidliet. U hawn irreferita n-nuqqas taqbil mill-kebin kru ma' deċiżjonijiet riċenti. Skont l-MHRA azzjonijiet industrijali minn dawn tal-aħħar jistgħu jitfgħu lill-linja nazzjonali f'iktar diffikultà. Intant fil-programm Reporter tkellem dwar l-importanza tal-Air Malta il-lukandir Tony Zara. Għal pajjiż mhux għat-turiżmu biss, għal pajjiż jekk nitilfu l-Air Malta tkun daqqa kbira ħafna għalina.